تنافلي مكين مولاي كلمتك مقدسة فالوحداني المقاد بالجسم تيمك هاي فينام المحبة فينام إلهك أنت مريم مولاي أنت في fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom likoll. Eżis ħuti l-ewwel nett nixtieqilkom l-għodwa tajba, ma ninsewx li qegħdin fin-novena tal-Ispiritu Santu eżis ħuti dawn id-9 ijiem ta' grazzja speċjali li fihom l-Apostli stennew il-miġja tal-Ispiritu Santu propjament u xekk. L-absi kien il-bieraħ u xekkat li il-festa tiġi ċelebrata l-ħadd, però 40 jum wara lejt jaħbtu l-bieraħ, u għalhekk l-Apostli għal 9 ijiem jistennew il-miġja tal-Ispiritu Santu u kemm tkun taġita għalina kieku aħna f'dan iż-żmien nirriflettu fuq minnu l-Ispiritu Santu u x'inhi l-ħidma tal-Ispiritu Qaddis Alla fina li aħna rċivejnieh jinsab ġo fina mhux il-bogħod minna l-Ispiritu Qaddis ta' Alla. U jekk inħalluh x'inhi l-ħidma tal-Ispiritu Santu fina? Li ta' kuljum jagħmilna iktar nixbħu lil Ġesu. Jagħmilna iktar qaddisejn. Xwara kollox qaddisin dak li jfisser? Ifisser bniedem li f'ħajtu qed ifittex ta' kuljum li jsir jixbaħ lil Ġesu. Ejjew għalhekk nitħejjew eżis ħuti għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna u x'hekk nitolbuh iwarrab minna dlam, iwarrab minna dlub, iwarrab minna rabta ma' dnub biex hekk il-qawwa tal-Ispiritu tkun tista' taħdem fina. Nitolbu maħfra fi skiet. Int li kollok tiba l-qajt il-fuqra u l-midinbejn mulej ħniena. Int li sejjaħt madwarek lil bnedmin batuti u mwarba minn kulħadd Kristu ħniena. Int li wett il-ħajja ta' dejjem lil kull min jemmen fi mħabbtek u wieġeb għalija mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u wassanna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Giuseppa Zammit u Michael Grek. Nitolbu. O Alla, bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet, inti ġġeddidna għal ħajja ta' dejjem, irfana lejn l-awtur tas-salvazzjoni tagħna li qiegħed fil-leminija tiegħek biex meta hu is-Salvatur tagħna jiġi fil-kobor tiegħu inti tlibbes bilena tal-ħajja bla tmiem lil dawk li tajthom twelid ġdejt bil-Magħmudija. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktib tal-Atti tal-Apostli. Meta Pawlu kien f'Korintu bil-lejl derlu l-mulej u qallu: la tibżax, imma tkellem u tiskoċ, għax jien miegħek u ħadd ma hu se jmiet idu fuqek biex jagħmillek ħsara, għax poplu kbir hawn għalija f'din il-belt. Pawlu għatem sena u 6 xhur jgħallimhom il-kelma ta' Alla. Imma meta Galjon sar prokonslu tal-Akajja, il-Lut għamu għallenija kontra Pawlu. Tallaħ quddiem il-qorti u qalu: dan il-bniedem qiegħed jipperswadi lin-nies biex iqimu lil Alla kontra l-liġi. Xejn Pawlu kien se jiftaħ fommu, Galjon qal lil-Lut: li kieku kien hemm xi ħtija jew delitt, kien ikun hemm raġuni li nismakom bis-sabar kollu lilkom il-Lut.
Imma jekk din hi kwistjoni dwar kliem u ismijiet u l-liġi tagħkom arawha intom. Jiena ma rridx nagħmilha ta' mħallef fi ħwejjeġ bħal dawn u bagħthom il-barra mill-qorti. Imbagħad il-kol qabdu f'sosteni il-kap tas-sinagoga u taħ xeba quddiem il-qorti, imma Galjon ma ta' ebda każ ta' dan. Pawlu baqa' hemm għal ħafna ġranet, imbagħad infiret mill-aħwa u rħiela bil-baħar lejn is-Sirja. Kellu miegħu lil Prixilla u lil Akwila f'Kenkri għata xaru għax kellu weda. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Popli kollha ċabċbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla, għax il-mulej, il-oli u tal-biża, sultan kbir fuq l-art kollha. Alleluja, alleluja, alleluja. Irrażżan il-popli taħtna, il-ġnus qiegħed taħt riġlejna u jażilna il-wirt tagħna, il-gburija ta' Ġakob, il-maħbub tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Tela Alla bajjat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi, għannu lill-Alla għannu lis-sultan tagħna għannu. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-Messija kellu jibati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Arm il-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tassew ngħidilkom, intom għad tibku u tingħu, iżda d-dinja għad tifraħ. Għad iġġarbu n-niket, imma n-niket tagħkom għad jitbiddel fena. Il-mara meta tkun se tiled tħossha mdejqa għax tkun waslet is-sija tagħha. Iżda meta tkun twildet it-tarbija ma tiftakarx iżjed fl-uġieħ bil-ferħ li twieled bniedem fid-dinja. Hekk intom issa tħossukom imdejqa, imma qed nerġa' narakom u qalbkom tifraħ u l-ferħ tagħkom ħadd ma joħodulkom. F'dak il-jum xejn ma tistaqsuni. Il-kelma tal-mulej. Waħda mill-idjat komuni fostna n-nies li nemnu eżisħuti hija li ħafna drabi bniedem li jemmen ħanejt ikun it-tentat li jippretendi li għax jemmen u li għax jipprattika l-fidi tiegħu qisu Alla irid isolvilu il-problemi tiegħu mhux hekk. Qisu jippretendi l-bniedem ħafna drabi li jemmen mhux kulħadd ta' imma li fil-ħajja ħadd iġih iktar faċli. Mentri eżisħuti nafu li mhux hekk. Mhux hekk u xekk eżisħuti. Jiġifieri aħna li nemmnu rridu noqogħdu attenti biex nirbħu din it-tentazzjoni. Id-batijiet fil-ħajja tagħna ħafna drabi jiġu minn żewġ sorsi, mhux hekk. L-ewwel nett jiġu minn natura dgħajfa tagħna. Il-fatt li aħna ġisem tad-demm u l-laħam li daqqa jiffunzjona sew u oħra le. U xi drabi allura inbatu d-batija ngħidula fiżika u hekk. Ta' mart, ta' inċidenti, hija n-natura tagħna, jiġifieri noqogħdu nistaqsu għaliex u għaliex jiena ma nkunu nagħmlu xejn ħlief inżidu id-batija tagħna. Kważi aħna nistaqsu għax mhux jien. Mhux hekk jekk dak u l-ieħor u l-oħra mhux kollha għandna id-batija fiżika tagħna. Allura għax m'għandniex għad li mhix faċli, mhix qed ngħid li hija faċli. Ma meta żżurna d-batija fiżika tal-mart u ta' affarijiet oħra tul ġisem tagħna, m'għandniex nistaġbu.
hija parti minn natura dgħajfa tagħna. L-ewwel, it-tieni. It-tbatija xi drabi tiġi wkoll minn deċiżjonijiet żbaljati jew mhux li jagħmlu bnedmin oħra u x'hekk. Bnedmin oħra li xi drabi jużaw il-libertà tagħhom ħażin. U hawnhekk il-mistoqsija għaliex xi drabi tkun iktar qawwija u x'hekk. Alla għaliex iħalli lil min jiġi libati għax iħalli l-inġustizzji fid-dinja. Ovvjament hemm tweġiba għaliex għax Alla ħalaqna bil-libertà. Il-libertà tajjilna biex nagħmlu t-tajjeb. Però meta Alla ħares niddeċidu li nagħmlu l-ħażejn, Alla ma jieħudunniex il-libertà għax inkella x'libertà tkun. Mhux hekk ma tkunx libertà. Mhux għax Alla jieħu gost meta nużaw il-libertà tagħna biex inweġġgħu il xulxin ma jieħux gost. Ma jwaqqafniex għax inkella ma tagħmilx sens il-libertà li jagħtina. Naħseb li nnotajtu fl-ewwel qari tal-lum, Pawlu jidirlu l-mulej u jibatu permezz tal-anġu tiegħu u jibatu f'post biex jipprietka. Per hemmhekk mhux talli ma sabx kollox wartu żgħar, talli ħaduh il-qorti u persegwitaw kemm felħu. Jiġifieri Pawlu ma stenniex li għax batu l-mulej sa jsib kollox wartu żgħar u x'hekk kif ngħidu fil-ħajja tagħna. Infatti anke Ġesu stess fl-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 16, versi 33 sibuha jekk tixtiequ, jgħidilna fid-dinja dbatu jkollkom imma għamlu l-qalb jiena rbaħt id-dinja, eżis ħuti. Allura hija fid infantili tan-nisran li jippretendi li fid-dinja ikun meħlus mislaleb u mitbatija. Mhux hekk. Iżda bil-maqlub. In-nisran jrid jemmen li Alla kapaċi joħroġ il-ġid minn kollox. Anke mill-inġustizzji li jagħmlulna l-oħrajn, Alla kapaċi mhux ineħħihom, ma jistax ineħħihom, ma jistax il dik il-persuna jaħdilha l-libertà tagħha x'tuża ħażin biex tweġġa' lili. Imma minn din iċ-ċirkustanza Alla fil-qawwa infinita tiegħu kapaċi joħroġ ħafna ġid. Iva żisħuti Alla kapaċi joħroġ ħafna grazzja u ħafna barka anke mill-inġustizzji li jagħmlu l-bnedmin. Minna jekk jien qed imbagħad inġustizzja u naċċetta u x'hekk u ngħidlu mulej noffrija lilek, mhux impatti lura kien impatti lura inkun ħrixt ħanejdu hekk minn dak li jrid Alla minni mbagħad jiena nkun qed nagħmel l-istess żball li jagħmel ħadd ieħor. Però jekk jiena naqqada mas-salib ta' Ġesu, Alla bil-qawwa tiegħu anke minn dik l-inġustizzja li qed insofri jiena kapaċi joħroġ ħafna grazzja, ħafna barka, ħafna mħabba għalija u għal ħafna oħrajn permezz tiegħi. Infatti anke fl-Evanġelju tal-lum Ġesu ukoll jgħidilnu x'hekk. Tassew ngħidilkom intom għad tibku tingħu iżda d-dinja għad tifraħ. Għad iġġarbu n-niket imma n-niket tagħkom għad jitbiddel fena għalinna Ġesu eżisħuti. Ġesu ma wedniex ġenna f'din l-art. Imma Ġesu wedna li jitbatija ta' din dinja mhix għal dejjem. It-batija ta' dinja ftit iddum. Eżisħuti, l-4 ta' din il-ħajja. It-batija ta' din id-dinja huwa joħroġ ħafna ġiet minnha u tiġi fit-tmiema. U x'hekk, San George Preka kien iħobb jgħid kemm fija għal tas-sema. Dak li kien iħobb jgħid San George Preka. Kien iħobb jgħid il-bniedem talla jaf u jemmen li ta' din id-dinja kollu jgħaddi u allura la jifraħ iż-żejjed fil-ferħ. Jifraħ iż-żejjed ġifieri jitbellaħ jagħtija d-dinja. La jifraħ iż-żejjed fil-ferħ. Waqqas jitnikket iż-żejjed fin-niket għax ta' din id-dinja kollu jgħaddi. Xerf tas-sema u xi psikoloġija qawwija u x'hekk fija dis-sentenza. U għalhekk iż-żisħuti jew illum nitolbuh il-mulejta biex meta aħna wkoll li żgur it-tbatija tagħmel parti minn ħajjitna. Il-bniedem li jgħix ħajja ferħana mhux għax m'għandux staleb, m'għandux batija, imma x'jaraf u x'hekk. Jaċċettom is-staleb, jaraf iżjed jekk ikun nisran jaraf jieħodhom minn idejn Alla, jemmen li Alla minn kollox, però iżjed u iżjed mis-slalib tal-ħajja kapaċi joħroġ ħafna ġejt eżisħuti. Għalhekk jew nitolbuh bil-qalb il-mulej illum ta' jenna ħan immaturaw fil-fidi. Ma nkunux bħal dawk li għax jemnu jippretendu l-Alla isir qisu magician u x'hekk u jibda jiġru warajna bil-magic stick u kull x'ħan tkun ġejja xi problema jew xi tbatija jagħmel hekk u jisparixxu dawn dik fidi ta' tfal iż-żgħar, dik mhix fidi ta' nsar adulti.
in-nisrani matul fil-fidi jaċċetta u jemmen li Alla u xek mid-batija ta' din il-ħajja u mis-slalib ta' din il-ħajja kapaċi joħroġ ħafna ġejt. Anki jekk ma jifhimiex ta' forsi f'din il-ħajja ma nifhmuha għaddejn. U xek, però jemmina u jaċċetta u jemmen li xi darba in his time and in his way kif ngħidu u xek il-mulej u xek ifhemna u nifhmu din il-ħaġa wkoll. Kieġobkom nqumu bil-wieqfa. Nitolbu minn qalbna lill-Alla missierna id-don tal-ferħ tal-Ispiritu ta' Ibnu Ġesu Xoxt li jimliena bil-kuraġġ li jiddwejjaq ta' issa ma huma xejn dejn is-sebħ li għad irid jidher fina fil-waqt li ngħidu flimkien mulej inti it-tama waħdanija tagħna. Mulej, inti t-tama waħdanija tagħna. Għall-insani li jibatu għax huma leħen profetiku kontra l-inġustizzja u l-moħqrija nitolbu. Mulej, inti t-tama waħdanija tagħna. Għas-salvazzjoni tal-bnedmin kollha u biex inti missier tbiet mid-dinja kull teddejt ta' gwerer u disgrazzji nitolbu. Mulej, inti t-tama waħdanija tagħna. Għall-ommijiet li sejrin jagħtu il-ħajja lil ulid ġodda biex inti mulej tagħtihom il-ferħ li jkollhom trabi qawwijin u sħaħ nitolbu. Mulej inti t-tama waħdanija tagħna. Għalina biex l-Ispiritu Santu ifejjaqna mid-batija li tiġi mis-sitwazzjonijiet ta' dnub u jagħtina l-ferħ tal-ħelsien ta' wlied Alla nitolbu. Mulej inti t-tama waħdanija tagħna. Bħas-soltu għandna ma' qudimmana ħafna li jsegwu dil-qudiesa permezz tat-television u mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali nitolbu għalikom eżis ħutna, però mod speċjali niftakru f'ħutna l-morda, l-anzjani, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk kollha li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u dawk li jeħtieġu t-talb tagħna eżis ħuti. Ejjew fiskiet b'fiduċja kbira f'Alla tagħna li tant iħobbna inresqulu it-talba tagħna. U Alla int qed fil-qalb tal-bniedem id-doni tal-intelligenza u r-rida ħielsa ibatilna l-Ispiritu tiegħek biex imexxina lejn il-verità sħiħa ħalli nkunu nistgħu nissejħu dix-xiebli ta' ibnek li fih int sibt il-għaxqa tiegħek u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħen mulej għal-familja tiegħek u l-offerta li qiegħda tagħmillek għatija l-għajnuna u l-ħarsin tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qalet u tasal għallena ta' dejjem fis-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna.
u eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawijiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawijiet. Għaddejs tas-sewwent mulej, int lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerred għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li ilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u iltaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Giuseppe Zammit u Michael Grek. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostlu u l-Qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom jinfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħal ma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jint trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħid nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubijiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħid nubijiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlejx tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejq. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u Alla kbir mulej tal-għaloni, sultan għawi tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Qaddis mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Eżis ħuti ngħidulu grazzi bil-qalb lill-mulej għal din l-Ewkaristija kif għedna ninsabu fin-novena tal-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu jinsab ġo fina u jagħmilna nixbħu lil Ġesu u jaħdem fina permezz tas-seba' doni tiegħu li tagħhom sejrin irroddulu ħajr u fl-istess ħin nitolbuh u ngħidulu għenna ma nagħmlux reżistenza lill-qawwa tiegħek, inħalluk taħdem fina u Spiritu Qaddis. Għad-don tal-erf, glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Għad-don tal-fema, glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Għad-don tal-Kunsill, glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Għad-don tal-qawwa, glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Għad-don tax-xjenza, glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Għad-don tal-pjetà, glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu.
u għad-don tal-biża' Alla. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Xerred dejjem mulej il-ħniena tiegħek fuq dawk li inti salvajt u żommhom taħt il-ħarsin tiegħek biex dawk kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu iġarbu l-ferħ tal-qawmin tiegħu u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u Liban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Għalek ja Sultana tas-sema Marija, int bista matana, int qawwa tar-ruħ, bil-grazzja mimlija, kull waqt insejħulek, bit-tama ngħidulek, fis-sija ta' dmuħ. Int l-għaxqa tas-sema, ix-xemx tal-ħolqien, int l-om ta' min ħalqek, bik mimli kull żmien. Il-jum it-tajjeb lilkom il-koll.